Is-Segretarju Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista Lidja Bela qalet li rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista fil-Kummissjoni Elettorali għall-ewwel qablu fuq soluzzjoni ma' rappreżentanti tal-Partit Laburista ma' ftit wara rtirawha wara intervent dirett mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Lorenz Gonzi qiegħed jakkuża lil kap tal-Oppożizzjoni li l-mozzjoni li ressaq hija difettuża. Lidja Bela fakkret iżda kif kien l-istess Gonzi li ssekonda l-mozzjoni u li fil-Parlament qatt ma rimarka li 2800 żagħżugħ u żagħżugħa jistgħu jitħallew barra milli jivvutaw. Jekk kien jaf li hemm soluzzjonijiet qatt bil-qiegħda. Ħalla din is-soluzzjoni fil-komma u ma ddefendix il dawk l-2800 żagħżugħ. Mistoqsi mill-preżentatur jekk dan sarx bi skop Paolo Borċ Olivier għalhekk. Jinħass li kien hemm kalkolu elettorali mill-naħa tal-Partit Nazzjonalista. Ma kien hemm l-ebda kalkolu. Borċ Olivier qal li dak li qed jipproponi l-Partit Laburista huwa illegali, imma l-att dwar ir-referendum jippermetti dak li qed ikun propost. Jekk tħares lejn l-att dwar ir-referendum, l-artiklu 9, imkien ma jirriżulta illi il-proposta tal-Partit Laburista hija legali għalfejn għaliex il-kummissarji mhumiex marbutin b'terminu li fih iridu jippubblikaw ir-ritt. Paolo Borċ Olivier ċaħat li l-Partit Nazzjonalista qiegħed jibżam il-vot tal-2800 żagħżugħ li mhux ser jitħallew jivvotaw.